namru tul ismin għannejja tajbin bħalma huma dawn li se nsemmu. Karmnu fenek il-kanan, karmnu tal-imsira, fredu tal-marsa, salvu paċ is-sulari minn ħaltarxin, Dominku ta' ħaltarxin, Giuseppe Xwireb ix-Xudi, Manuel Cilia minn ħaż-Żabbar, Giuseppe Ras il-Bal minn Għawdex, Joey Galia il-Boxer, Manuel Mifsut is-Surġent minn Rabat ta' Malta, u Leli Azzopardi il-Bugatz. U ħafna huma għannejja oħra li jixtiequ jannu ma' Karmnu Xwireb innamru. U niġu issa fl-aħħar Alfredo Abela miż-Żejtun, magħruf bħala iż-Żejtuni, li għandna man-namru ġewwa Toronto, Emerville u Windsor u anke fid-dar tan-namru flimkien mal-Bamboccio. Fid-29 ta' Ottubru 1988 ġewwa l-Malta Band Club f'Toronto, Fredo Abela kien ta' gadanza mill-itwal fuq in-namru u fil-fatt minn fhom iż-Żejtun istess ngħaddu biex nisimgħu l-kliem sabiħ ta' din il-gadanza. Oh, poeta, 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 poeta,
dan it-tape ġi ddedikat b'tifkira għażiża tal-ħabib tagħna Johnny Catania.